Illum ħankom nitkellmu fuq prodotti tax-xar tad-ditta Davines magħna Anna Alexia minn Stilista Salons biex nitkellmu fuq il-prodotti kif ukoll id-ditta Davines. Kif inti? Tajba, grazzi, tajba. Nilqak magħna naf li llum ħanitkellmu apart dan il-ftit prodotti tad-ditta Davines, ħanitkellmu fuq id-ditta, naf li hija ditta differenti minn ħafna ditti oħrajn. Qegħdin naraw xena minn Palma warajna, very green. Infatti qed inħossni qiegħda hemm bħalissa. Inti representative waħda mit-tnejn li jirrepreżentaw Davines hawnhekk Malta. Fejn se nibdew nitkellmu, fejn se nibdew? Mela, nibdew nitkellmu billi ngħidu id-differenza bej ħafna prodotti li hawn fuq is-suq li huma tajbin ħafna ma tistax tgħid għax illum jistudjaw ħafna fuq biex joħorġu prodott tajjeb. Ekku. Però Davines nista' nitkellem fuq għax bħallum sena konna jiena u l-istaff tiegħi morna fil-Davines Village li tinsab kif qatt inti Parma. Li qegħdin naraw warajna. Jien naf li Davines apparti l-prodotti huma ta' kwalità u studjaw biex joħorġu dawn il-prodotti, id-ditta hija iktar eco-friendly. U tieħu ħsieb ukoll li l-farmers li hemmhekk qegħdin jaħdmu biex jagħmlu l-prodotti, il-ħaxix li jmorru, l-ingredienti li jmorru ġo dawn il-prodotti, qegħdin iżommu il-farmers ħajjin. Eżatt. Qegħdin ituhom ix-xogħol. Eżatt. Infatti Davines is a family run business. Bdiet mara li bdiet tagħmel prodotti għall-familja tagħha u neighbors. 40 sena ilu. 40 sena ilu. Kulħadd beda jitkellem fuqhom daw il-prodotti u bdiet tikber minn hemm. Illum il-ġurnata il-familja t-tfal tagħha jmexxu l-kumpanija. Kważi waħda mill-iżgħet affarijiet importanti li jiena naħseb u għal aħjar mod kif taħseb illum għall-futur ta' wliedna. Ekku. Tistudja ħafna u tippromotja ħafna sustainability. Aħna nafu għamin anki qabel COVID imma COVID ukoll qorien li hemm ċertu businesses, ċertu manifatturi li baħtu minħabba ċertu restrictions. Eżatt, u kif qed tgħid inti, literally, biex noħorġu dal-prodott hawnhekk fuq il-mejda, il-kumpanija Davines qed tagħti x-xogħol il-farmers biex ikabbru l-ingredienti, il-ħaxix u dak li jmur awġew biex iżommuhom ħajjin. Exactly. Interessanti ħafna. Interessanti ħafna wkoll li qiegħda taħdem ma' Institute Rodel Institute ta' mill-Amerika. Edha taħdem Eat Feet biex jagħmlu esperimenti anka fuq il-ħamrija. Ok. Ġifieri starting minn basic. Importanti għax dak li qegħdin inkabbru minn hemmhekk jibda. Għal min qed jarana probabbli qed jgħid imma aħna fuq il-prodotti interessana, anzi pjuttost meta inti qed tikkompara żewġ prodotti, il-fatt li dan huwa prodott tajjeb imma wkoll qed jgħin is-sustainability fil-ħajja tagħna, fid-dinja tagħna, għalija naħseb tagħmel differenza kbira u kif qatt inti mhux ġust tal-lum imma wliedna u l-futur tagħna. Eżatt, eżatt. Infatti hi wkoll mingħajr flus biex iddaħal flus tgħin kumpaniji kbar oħra bl-istudju li qed tagħmel jiema dil-Institute, Rodel Institute. Biex tgħin kumpanija kbar oħra u tgħinhom jaħdmu aħjar. Forsi ħafna. Ħabban il- Hawnhekk għandna ftit prodotti fuq għandna minuta biss. Hawnhekk għandna shampoos imma bars kif ukoll il-liquids. Iwa. Bħal hemm ix-shampoos li tajjeb li ngħidu daw ix-shampoos għandhom plastik huma jaħdmu hekk. Jekk recyclable u jekk jużaw 10% plastik fir-range kollha tagħhom għandhom kumpanija ta' nies li jiġbru 20% plastik mill-baħar. Process. To replace that plastic. Alexia, hawnhekk ukoll għandna fuq kull bots il-farmers li qegħdin jaħdmu u jikbru ikabbru il-ħaxix hemm li sem ukoll u l-aħħar ħaġa ħansa sik fejn huma salons tiegħek. Salons tiegħi jinsabu Swiqi u Marriott Hotel il-Balluta titħol ġol l-hotel stess. Għandna range kollha hawn ukoll il-bars, ġifieri xi ħaġa novattiva, jew xampu ġo fl-ixkun. Jon kella bars, it's to help the nature. Grazie ħafna, Alexia. Thank you, inti. Process tal-informazzjoni. Grazie ħafna. Thank you, inti. Davines.